nsellmilkom, jiena jisimni Sara u naħdem mal-Mużew Marittimu bħala riċerkatriċi kif ukoll mad-Dipartiment tad-Diġitizzazzjoni u llum ħankellimkom fuq din in-Naval Signalling Box li tissejjaħ ukoll Tafnil Box. Għażilt dan l-artifatt minħabba l-komplessità tiegħu u kien pjuttost ta' sfida biex tirriċerkah minħabba li kif semmejna l-bnadar li fiha signaling flags huma kombinazzjoni ta' dawk li kienu jintużaw fit-tletinijiet u hemm ukoll dawk li kienu jintużaw fi żmien ħamsinijiet. Kien ta' interess għalija personali li nsir naf is-sinifikat ta' kull bandiera u kif kienet tintuża fil-komunikazzjoni bejn il-vapuri. Ta' interess ukoll minħabba li permezz ta' din il-kaxxa stajna nagħmlu konnessjoni bejn l-artifatti li jeżistu fil-Mużew Marittimu. Eżempju, f'din il-kollezzjoni għandna pitturi ta' vapuri li jiġu rappreżentati b'dawn il-bnadar, għalhekk seta' jsir konnessjoni bejn dan l-artifatt u din il-pittura. Huwa ta' interess ukoll għax qiegħda naħdem fuqha mad-Dipartiment tad-Diġitizzazzjoni fejn sarilha 3D scanning kif ukoll fotografija professjonali biex il-qudiem isir mudellar bit-3D għall-interpretazzjoni diġitali tal-mużew. Għandha valuri bla dubju soċjo-kulturali minħabba l-grupp ta' nies li kienu jużawha. Din kienet tintuża minn studenti jew nies li kienu qegħdin jittrejnjaw biex jikkomunikaw bejn student u ieħor b'dawn il-bnadar biex jipprattikawhom. Bla dubju wkoll għandha valuri storiċi minħabba li ċertu sinifikat ta' ċertu bnadar imorru lura l qabel it-tieni Gwerra Dinjija minħabba l-assoċjazzjonijiet li għandha min nies li kienu jużawha. Din il-Flag Signaling Box fiha madwar 300 bandiera, qegħdin imqasmin b'mod alfabetiku, numerali, aircraft carrier flags u hemm admiral flags. Kien ta' interess l-international codes minħabba li ġieli jużaw bandiera waħda biex jgħaddu messaġġ. Eżempju, din il-bandiera li għandha 3 strixxi orizzontali ta' fuq u t'isfel sofor u tan-nofs blu, kienet tagħti simbolu I am maneuvering with difficulty. Imma fl-1937 sibna account li jiddiskrivija bħala destroyer flag. Jiġifieri bejn snin oħrajn jista' jkollhom sinifikat differenti. Kien ta' interess ukoll għalija partikolari kienu l-bnadar li kienu jintużaw mill-admirals. Skont il-bandiera li kienet tittalla ġeneralment salib aħmar fuq sfond abjad kien juri x'tip ta' miralen fuq il-vapur. Eżempju li għandna eżempju f'dil kaxxa Rear Admiral għandu fil-bandiera ġiex boċċi ħomor fuq in-naħa tal-arblu. Fil-każ li kienu jkun hemm Vice Admiral kienu jkun hemm boċċa ħamra fuq in-naħa tal-arblu, ma f'dil każ għandna tissimbolizza ir-Rear Admiral. Commander Lionel Tafnil li kien tpoġġa commander fl-1895 kien ingħata xogħol biex jagħmel xogħol fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni. Mbagħad tpoġġa s-Superintendent tan-Naval Signal School sal-1898 u kien ivvinta din il-Naval Signaling Box bħala mod sempliċi u prattiku biex l-istudenti jitgħallmu fuqha u anke jikkomunikaw bejniethom in preparazzjoni għax-xogħol tagħhom. Din it-tip ta' kaxxa baqgħet tintuża mir-Royal Navy anke waqt il-ġiex gwerer sal-1970 sas-sebgħinijiet meta mbagħad sfortunatament ma baqgħetx iktar popolari.